Serata tajba minn Uftitor serda prime time tal-lejla. Jekk kontu magħna l-bieraħ tafu li aħna ta' prime time din il-ġimgħa kuljum se nwasslulkom trasmissjonijiet speċjali, verżjonijiet differenti ta' prime time biex niċċelebraw jum San Valentino. Kull jum ser nospita koppji differenti. U l-lejla ser ikolli miegħi ir-rebbieħ ta' Licorice l-aħħar edizzjoni dil-Lena Juice flimkien ma' tfajla tiegħu Anne Grace Camilleri. Magħhom ser nitkellmu dwar il-fatt jekk fiż mill-Licorice Anne Grace kienet ċfen ta' Dillin diġà apparti minn hekk ovvjament ma' Dillin. Żgur sejri nitkellmu dwar l-esperjenza ta' Licorice jekk fir-realtà hiex daqshekk kifra u diffiċli daqskemm tidher mid-dar. Dillin huwa tatuist, Anne Grace għandha passjoni kbira għall-body art, però Dillin qatt tagħmilha xi tatu lil Anne Grace. Nitkellmu dwar dan kollu minn ftit joħroq po' hemmhekk ħamru għall-waqfa żgħira ta' riklami. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Barocca. Sterimar Stop and Protect, Cold and Sinus Relief. Sterimar, nifsa ħjar, ħajja ħjar. You got old. Sia Tarona. At Continental Cars. For the love of food, golden drop. Switchpoint. Lagoa. Exclusively available at Dino Fino Home. St. Thomas Hospital. Alla Cucina, at Ferrara Casa. Serata tajba u nilqakom għal prime time illum id-disa ta' frar għalkemm it-tlieta jinħas isu l-ġimgħa u x'vera x'lejlet festa pubblika ħafna minna għadha ħafna minnkom insomma x'aħna nkunu qegħdin hawnhekk. Ħafna minnkom għadha ser gawdu l-ġurnata daqs li kieku lħadd u x'vera daqs li kieku huwa weekend u dik innaqra festa pubblika f'nofs il-ġimgħa ma ddejqek xejn u x'vera għax tikkalma għalhekk naqra r-ritmu tax-xogħol. Aħna ta' prime time din il-ġimgħa kuljum ser nwasslulkom verżjonijiet kemm xejn differenti biex niċċelebraw jum San Valentino li ser ikun nhar il-ħadd. Ġej, kuljum qed ikolli kopji differenti mistiedna miegħi. Fil-fatt il-lejla ser nospita kopja li nhar il-ħadd li ġej sejrin jiċċelebraw l-ewwel jum San Valentino flimkien. Nilqa' miegħi lil Dillin Juice u lil Anne Grace Camilleri. Hello Dillin, hello Anne, kif intom? Serata tajba, grazzi talli aċċettajtu l-istedina tiegħi. Nilqakom għal prime time, Nelly. Ejju, all right. Nelly. Mintana. Mintana. Ejju. Isma, intom ndorin bil-klip, lax itnej għandkom kelb, Dillin. Jina ħmar għandi, mux kelb, maħseb. Fakkarni, x'ismu? Blaze. Blaze u tiegħek Bak. Ux vera. Ovvjament, Dillin, wiċ familjar ma' telespettaturi ta' għanax l-istagġun li għadda tal-li kirix kien il-rebbieħ. Tajb li nejdu li kirix l-istagġun il-ġdijt ser jibda minn hawn u ftit tal-ġemat li ġejjin. Dillin, qabel ma nibdew nitkellmu dwar ir-relazzjoni tagħkom u ma' Grace ninsiru nafuk naqra iktar mill-lat tagħha. Ħammorna allura fi żmien u morru l-edizzjoni tal-Licorice. Qabel bdej, waqt li kienet għaddejja l-edizzjoni, ħassejt li inti ħatkun ir-rebbieħ? Le. Laqas eżin waqta jew wara li bdejt nara l-programm id-dan naħseb wara. Fir-realtà Licorice, meta tkun qed tagħmel l-esperjenza, tkontu barra minn Malta, hi kif raw diffiċli daqskemm tidher mid-dar? Ħafna iktar naħseb il-verità. Veru. Għax il-ħaġa li eżin meta nkunu għadin id-dar, tibda tara l-programm kemm twil sigħu nofs jew tliet kwarti taf kif. U aħna fil-verità il-ftit l-affarijiet li naraw id-dar aħna nagħmlu sigħa tad-dejn fuq xi ħaġa. Però kont immaġina li hija dak it-tip jew le? Le. Kont ngħid illi xi ħaġa tqila taf kif challenging għax u x'inhu bħala programm kulħadd jaf x'inhu. Imma meta tkun qiegħed fiha totalment differenti, eh? Hemm. Dak iż-żmien kont taraħ lil Dillin fuq Licorice? Kont insegwih. Kont insegwih, kont fentijaw? Kont fentijaw. U ħsibt li ħajerbaħu imma jew le? L-ewwel ftit ma kellix idea ovvjament minn ħadha, kumbatt kelli idea tajba li għandu ċans kbir li jirbaħu. En, u Dillin intom nhar ħadd li ġej ħadd tiċċelebraw l-ewwel jum San Valentino flimkien, però mhijiex l-ewwel ċelebrazzjoni tagħkom, għax tajb li ngħidu li xahar ilu Dillin kellu l-birthday, le? Yes. Kemm għalha Dillin? 27, 27. Yes. En, inti id-deċidejt li l-weekend tal-birthday tagħmlu l-naqra iktar speċjali. Eżatt, morna hotel u għamilnilu surprise żgħira bil-balloons u cake u champagne u hekk.
Imma taħseb li għaddilu xi ħaġa mir-rasu xi tippreparaw? Le, le, ma naħsibx. Le? Ħadta s-sorpriża ġifieri. Infatti l-ewwel ħaseb li għamlulhom surprise tal-ħotel. U qal ix ħlew u jien meċċejjed ħalli noqgħod kwieta ħa nara jew. Imma mbagħad qal li jew inti għaw xogħolok. Imma inhuna ħafna tal-ħotel hekk jiġifieri they were part of it. Isma, għar-relazzjoni tagħkom allura min għamel l-ewwel pass biex bdejt toħorġu flimkien. Jiena. Inti għamilt l-ewwel pass, x'għamilt? Peress jisfa' ħafna stories u interaction u hekk, kellimtu lura kienet jagħmel xi riċetta, inti x'kont qed tagħmel? Prova ferm, affarijiet normali nagħmel frejjeġ. Veru omlet imma bdejt tagħmel. U staqsejt ħabba l-ingredjenti biex jaqtaw l-ingredjent. Tlieta u qtajt 2 out of 3. Qatet 2 out of 3 u rebħet ir-rigal. Nisma' għandi kurzita żgħira jiena. Allora dak nhar li kellkom l-ewwel date uffiċjali. Dillin ġie fil-ħin jew ġiet art? Preferent qasrit jiġi. Marriċ jiġi! Imma xi tqajna l-belt u hekk u bdejna nibgħatu qed l-ewwejja u hekk. U marriċ jiġi u mbagħad ġi u ma selaqx tista' tgħid. Ma kont se ngħid. Imma jekk nitkellmu naqra fuq il-ħin Dylan jew wasal li għall-widnejja l-arloġġ tiegħek jaħdem kompletament differenti mill-arloġġ tan-nies. Għax jekk tgħid 5 minuti jgħidu mhux hija. Ejwa, jiena sfortunatament qisni diffiċli ħafna biex nippjana, mhux biex nippjana ta', biex nibqa' mal-ħin. Għalix? Għan ħabba xo għal-ezin ta' frif vera u le, nammetti, jekollox nammetti ġifiri. Tu di fuq nammetti, naf, imma vera niprofa. Imma eżempju, jekk qed tippreparaw biex toħorġu mbagħad, min iddum l-iktar biex jipprepara? Jiena. Fidejk mbagħad? Jiena. Red El Mar, frott il-baħar b'toma unika għal kull staġun, f'kontenituri faċli biex jinfetħu. Red El Mar, frott il-baħar ta' kwalità superjuri għal kulħadd. Dillin u hemm wieħed mill-ewwel okkażjonijiet kemmxejn skom di huwa meta intaqa' mal-kunjati għall-ewwel darba. Kif tiddeskrivi l-ewwel appuntament mal-kunjati? L-ewwel darba li tqajt magħhom kienet ikla tax-xogħol tagħhom. Allura kien hemm mhux ġast huma biss, se tifhem kien hemm ħafna nies. U bdejt uħossni vera pressure du hekk imma vera morna tajjeb ħafna. Kelli nikol fenek l darba qoddimu. Qoddimu. Zzejt, zzejt. U dan juqot jiksirni u għajdu għam kompliku u kompliku u imma ħafna kif tajt. Mill-ewwel qbilt magħhom, int dilli mill-ewwel ingwalajt mal-kunjati. Ejwa ta. Naqra diffiċli għall-ewwel biex tifhmhom jitkellmu għax id-dialett tagħhom peressni mill-imġar. Imma ifhem jiena le tajjeb ħafna. L-ewwel pass issa lest li ltqajna mal-kunjati, it-tieni pass huwa li llaqgħu l-klieb. Le? Bak u tiegħek kif ħajmorru taħseb? Nibża. Tibża? Anke jintast. Imma għaliex tibża minn bak jew bak jibża? Le għax ifhimni ma tantx daqshekk jiena ħanejdu jien fuq il-kert tiegħi. Mhux daqshekk faċli biex tlaqgħa l-klieb għax isek titoqgħod naħtel kif jieħdu l-affarijiet għax jien naf dawn inqas ħsieb u anke meta nkun mixi bieħġi li anka training, skont kont ħadd għamil 8 weeks jiena biex kellu naqa' engel management u hekk il-kelb ma nafx jekkux it-tortijaj. Għaliex it-tortijaj, x'kont tagħmlu l-bar? Le, xejn ma konna nagħmlu. Inti kont tkun stressjat ħafna u timla ħanzjetà. Eżatt. U nibża bqajt tibżef imni imma toqgħod l-attent konxi u hekk u anke dwar parks u hekk noqgħod lura. Isma' imma il-Blake kif tiddeskrivih? Il-back, sorry. Back ifhem fessut u hekk imma nibża minnu ħafna fis-sens. Nibża nlaqgħu għax huma jibdew jgħidu taf kif hemm. So sakemm titlaqhom vera bil-mod taf kif. Inti trid tibda tafżaħ naqra bil-mod il-mod u tgħidilu hekk taf kif jiġri minn hemm u minn hawn. Mhux klibżar ħafna biex tiħend qesin tiegħi jien biex tiħend kif qed lek. U ta' hemm mhux żgħir laqqas. Ftit ilu tkellimna dwar l-esperjenza tal-li kirix ta' Dylan u ovvjament tkellimna dwar kemm inti kont fan tiegħu, però ma tkellimniex fuq il-fans tiegħek u segwaċi tiegħek ta' Instagram. Ejja nibdew minn dal-punt. Dylan jgħir jew ma jgħirx? Le, ma naħsibx li jgħir daqs hekk, I mean. Imma taħseb joqgħod eżempju jiċċekkja minn ikun għamillek like fuq ir-ritratti jew le? Tal-likes ma naħsibx, I mean. Għalis lej, għalis lej, għalis lej. Għemmet t-prova tara, x-espressjoni. Mimmu ma naħsibx, ta'.
I mean. X'tagħmel din inti ċekkjhom il-likes? Le, tagħmel ċekkjhom. Le, ma tiċċekkjhom xogħol. Ħa ngħidlek, eżin. Immaterju le. Le, m'għandx, ħajlek għalfejn m'għandx, għax jekk kun xi ħaġa li tagħmel on a professional level, taf kif mhux just to seek attention, jiena li ħa ngħidlek imma ma narax għalfejn għandek tgħir. U hi tgħir għalik imma jew le. Ma mhux ma naħsibx li tgħir il-ħafna. Fis-sens ma nagħmel xejn biex inġela tgħir taf kif. Imma jekk tkunux imkien u bla ma trid tiġi tfajla fuqek u tibda tara li qed tieħu l-konfidenza, x'tagħmel hemm? Eħe lejha ngħir u x'jinbidel u mal-ewwel. Sitwazzjoni qed inbidel ukoll f'daqqa. Mal-ewwel ħarsa. U x'tagħmel tgħidilha imma jew le? Le, sissa qatt ma kellimt il xi ħadd, ġast nuri lilu tipo ejja law. U jobdi. Ejja. Tajjeb, ħammur għal-waqfa żgħira tar-riklami, kif niġu lura sejr nitkellmu dwar il-professjoni ta' Dylan li huwa tatuist u sejr nitkellmu wkoll fuq l-ikbar passjoni li għandha f'ħajjita Anne Grace li huwa l-body art po' hemmhekk. Prime time qed jiġi mossal lilkom b'mod esklusiv. Grazzi al Sopadine Soluble Flexis Fortify As-saha kompluta tal-ġogi tiegħek. Nilqakom lura għall-Prime Time edizzjoni speċjali din il-ġimgħa Prime Time għax kuljum qiegħed nospita koppji differenti. Fil-fatt illum għandi miegħi lil Dylan Agius, ir-rebbieħ tal-Ikkeriex 2020 flimkien mal-girlfriend tiegħu, Anne Grace Camilleri, qegħdin nitkellmu magħhom dwar min jgħir l-iktar, tkellimna wkoll dwar kif Dylan l-arloġġ tiegħu jaħdem kompletament differenti mill-kumplament tagħna l-arloġġ tagħna u x'vera. Minn hawn ftit oħra sejrin nitkellmu dwar il-passjoni ta' Anne Grace li hija l-body artu l-professjoni ta' Dylan, għax fil-fatt Dylan huwa tatuist. Però qabel nfakkarkom li jekk għandkom kelb id-dar li għandu sena jew inqas tistgħu tipparteċipaw f'kompetizzjoni li għandna flimkien ma' Purina Pro Plan li jista' jirabaħkom tliet xhur ikel għall-kelb tagħkom. Iva, smajtu tajjeb tistgħu terbħu tliet xhur ikel Purina Pro Plan għall-kelb tagħkom jekk tibatulna ritratt tal-ġeru tagħkom li għandu sena u inqas waqt li qed jieħu banju batulna permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi u inbodiġi.tv u dak ir-ritratt li tibatu jista' jirabaħkom tliet xhur ikel grazzi għal Purina Pro Plan. Dylan, semmejn iktar minn qabel tlaqna r-riklami li inti tatuist, minn dejjem kont tgħid li trid issir tatuist? Ifimni, meta kont iżgħar taf kif jien għandi 27 sewwa, meta kell kont sekondarja u hekk kont fan ħafna tat-tatuż għax omi u missieri minn dejjem kienu fan u l-familja wkoll jien għandi kwajta relax family. Però kienet iktar diffiċli dak iż-żmien biex issir tatu artist mill-lum. Allura mhux ħajdek li taqta' qalbek taf kif imma qabel isek iktar bil-forsi tissiefer. Però minn dejjem kont naf il-passjoni tiegħi hija fuq arti. Imma tatuing un budget isek in progress taf kif ta' studying of art u affajiet minn daw. Imma ta' 16 kont diġà kont tkellimt il xaħat biex forsi naħu l-kors u qalli li għadni żgħir. Jiġifieri minn dejjem kont taf kif dan. Mbagħad isek tibda tara naqra biex ma taħriġ isek iż-żmien. Sa kemm kollokating biex tkun eligibli biex tuħu l-kors x'ħat tagħmel fil-ħajja. Jiġifieri bdejt ir-riċerka u kont proattiv fis-sens. Mela le kont diġà għamilt ir-riċerka tiegħi u kollox. Mbagħad kont f'moħni li ħankun ħansiefer biex nagħmel kors ta' tpinġija u rnexxieri nagħmlu lokali. L-iktar post mhux tas-soltu li għamil tpinġija fih. Fuq il-warrani. Ara kif bqajt xi talbuk. Iva. U ħan saqsi kurza, ma fx'hekk tistax tirrispondini. X'i tpenġa fuq il-warrani? Aħjar ma nitlek. Le ma tistax tgħid. Law inti għandek iktar minn tatu waħda, taf kemm għandek bebeħtu ieħor jew le. Laqas naf forsi seba' l-ewwel. U l-ewwel waħda li għamilt li mkienet. L-ewwel waħda Marilyn. Inti għax vera tħobb il-vintage style dak kollu li retro. Għaluli li għandek ħsieb biex tagħmel iktar veru jew le. U ma din li nitkellimx tixtieq u x ma tixtieqx? Eħe, kellimtu. U x'kienet l-opinjoni tiegħu? Ifhem, le dejjem jaqbel miegħi jgħidlek u tieni idea saħjar forsi hekk taf kif ma s'issa okej. Dylan, jekk tiġi hemm fuqek u tgħidlek li tixtieq tagħmel tatu però tixtieq f'inġiela inti. Di diġà staqsiet li mistoqsija. Għall-ewwel is nieħu naqra x'għedtek u vera. Ħattobba ma jippratikawx fuq il-rabatt tagħhom. Għax il-ħaġa li ħadkun xi ħaġa li ħażomma taf kif omoras eżin u għall-ewwel biex tagħmel dak il-pass tkun naqra x'għedtek u jisek, imma at the end of the day eżin ikolli ħafna klijenti li tagħmilhom l-istess. U naħseb jekk tkun xi ħaġa li tkun magħmula tajjeb m'għandek għalfejn jiddispiċċikat naħseb fil-ħajja. Dylan u Anne Grace, grazzi ħafna tal-li ġejtu tiltaqgħu miegħi l-lejla qabel nagħlqu semmejn iktar kmieni
għan nisforna għabotta għen. Semajn iktar kmini li jinti preparajt lu sorpriza għal-birthday xarilu. Naħseb issa it's about time li ħatt ieħor jipprepara naqa sorpriza għal nhar il-ħaġġ taħseb hemm. Prova kum miħaj, mux kontri. Grazzi għamna tal-ġejt t-tiltaqaw miħaj il-lejla, ndiftit regali Zara likom biex nuri apprezzament tal-ġejt t-tiltaqaw miħaj il-lejla. Fil-fat, grazzi għal Valda Pestils għalikom għanna numru ta' prodotti Valda biex tkun tistgħu tużawhom fil-ħajja ta' kuljum. Vera faċli biex iġġorhom magħhom u żgur ser isibuhom utli. Biex tużawhom grazzi lill-Valda, kif ukoll grazzi għal Golden Drop għalikom għandna selezzjoni sabiħa ta' olive oil li jekk tikkombinawhom mal-ingredjenti favoriti tagħkom żgur ser tikkrew dik it-toma perfetta. Kif ukoll grazzi għal Benesser Spa għalikom għandna trattamenti biex tmorru hemmhekk flimkien tirrilassaw ftit ħin flimkien tagħżlu l-ġurnata hekk preferita tagħkom u tmorru hemmhekk u tirrilassaw. Grazzi ħafna u l-kumplament għas-sera tat-tajba. Grazzi. Lilkom it-telespettaturi ngħidilkom grazzi tal-kontu miegħi il-lejla nagħmel l-appuntament tiegħi magħkom għal għada fl-erba' u kwarta war nofsinhar tinsewx l-edizzjoni ta' Primetime Preview. Għada nilgħabu l-logħba tagħna kontra 30 sekonda biċ-ċans tagħkom li terbħu il-jackpot tagħna fi flus cash, issa kważi wasal 400 euro fi flus cash, ġifieri ibgħatu SMS fuq il-numru 5061-2100 jekk tridu li tkunu intom li tippruvaw it-tuni l-ħames risposti tajbin u li tippruvaw terbħu il-jackpot tagħna fi flus cash. Sa dan tan nixtiequ l-kumplament tas-sera tat-tajba, nagħmlu appuntamenti għal magħkom għal għada fl-erba' u kwarta għal nofsinhar u għada fi 8 u kwart ta' filgħaxija edizzjoni oħra ta' Prime Time. Miegħi ser ikolli kopja ta' atturi. Semmek ħa ngħidilkom s'issa niltaqgħu għada. Ciao. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal The Rocca. Sterimar Stop and Protect Cold and Sinus Relief. Sterimar. Nifsa ħjar, ħajja ħjar. You got told. Sja Tarona. At Continental Cars. For the love of food, Golden Drop. Switchpoint. Lagoa. Exclusively available at Dino Fino Home. St. Thomas Hospital. Alla Cucina. At Ferrara Casa. Prime Time, jirringrazzja lil Jennifer Dimek, the makeup artist. Logo Express. Net Photography. Air Optics Contact Lenses. Team Meacham, nutrition and personal training.